Insellimlek Mir-Kassar hawnhekk ħanaqralkom storja soċjali oħra meta nieħu shower u din l-istorja soċjali issibuha fil-ktieb Stejjer Soċjali għal tfal speċjali. Ħanaqra lilkom u nittama li tkunu tistgħu tużawha. Meta nieħu shower? Kemm nieħu gost ninħasel fix-shower. Nidħol fil-kamra tal-banju u nagħlaq il-bieb. Inġib is-sapun li nkun se nuża u x-xugaman biex nixxotta. Ninżal ħwejjeġ li jkolli fuqi. Jekk nidħol fix-shower bil-ħwejjeġ b'kollox, nibqa' maħmuġ. Niftaħ il-vit tax-shower u nara li l-ilma ikun fietel. Nieħu gost ninħasel bl-ilma li ma jkunx kisaħ silġ jew jaħraq ħafna. Noqgħod attent minn fejn ħireġ l-ilma u immur taħtu. Nieħu is-sapun tax-shower biex ninħasel. Bis-sapun tax-shower nista' naħsel xagħri wkoll. Wara li ninħasel, nitlaħlaħ kollni kemm jien bl-ilma biss. Meta nkun lest, nagħlaq il-vit u noħroġ mix-shower. Nixxotta sew bix-xugaman u nilbes il-ħwejjeġ indaf.